Il-budget li jmissu dak segwenti jridu jiffukaw fuq 3 affarijiet: it-titjib tal-għejxin tal-poplu, l-iżvilupp tal-ekonomija ta' pajjiżna u l-konsolidament tal-finanzi tal-Gvern. Għal dan il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana waqt laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD it-tlieta filgħodu fejn ġie diskuss flimkien mal-imsieħba soċjali il-budget li se jressaq il-Gvern għas-sena d-dieħla. Fid-diskors tiegħu ġewwa l-Università l-Antika fil-Belt, il-Ministru Clyde Caruana tenna li llum il-Gvern qed jiffoka fuq budget li jħares il-qudiem il-pandemija minflok lura. Dan grazzi għad deċiżjonijiet importanti fiskali li ħal-Gvern sabiex iżomm fuq siequ fost oħrajn is-settur tax-xogħol f'pajjiżna. Fil-fatt hawnhekk il-Ministru Caruana tenna li dan il-Gvern tallem minn kif ġiet indirizzata l-kriżi tal-2008 u fl-aħħar sena u nofs kien aggressiv fiskalment b'miżuri ta' għajnuna li jsostnu l-ekonomija u x-xogħol. Aħna f'dan il-pajjiż dan il-Gvern ma konniex sintendi dak iż-żmien ma kienx dan il-Gvern, però bħal ħaddieħor rajna x'kienet jiġri u ħadna t-talimiet minnha. U kien propju għalhekk illi meta rajna din il-pandemija ġejna fuqna b'mod fiskali dan il-Gvern ma qatx jeżita milli jieħu id-deċiżjonijiet finanzjarji li kien hemm bżonn. Irrid nammetti u rrid ngħid illi konna iktar aggressivi fiskalment minn kemm kienu il-pajjiżi l-oħra kollha tal-Unjoni Ewropea. Min-naħa tiegħu il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela irringrazzja r-rappreżentanti tal-MCSD talli ħejjew rapport li jgwida l-ħidma tal-Kunsill u l-pajjiż. Il-Ministru responsabbli mid-dialogu soċjali fakkar ukoll li fil-waqt li l-budget huwa pjan ta' sena hemm bżonn ukoll ta' tħejjija fit-tul għal futur sostenibbli f'pajjiżna. Il-Ministru Abela sostna kif l-eżerċizzju tal-budget mhux biss eżerċizzju tan-numri iżda wieħed li jagħti direzzjoni pożittiva. Irid ikollna dik l-ambizzjoni u anke l-attitudni pożittiva li nibqgħu nibnu fuq it-tajjeb li wettaqna f'dawn is-snin. U dik hija l-aspirazzjoni li għandu jkollna lkoll flimkien għas-sena d-dieħla fejn jidħol anki il-budget, il-miżuri tal-budget li jibqa' budget li jinċentiva it-tkabbir ekonomiku.